Malta ġiet irreklamata ma' investituri ċiniżi waqt iċ-China International Expo kif għall-ewwel darba delegazzjoni minn pajjiżna ħadet sehem permezz ta' stand li serviet ta' vetrina għal dak kollu li pajjiżna għandu x'joffri f'setturi differenti. Fost 160 pajjiż id-delegazzjoni Maltija magħmula minn membri ta' Trade Malta, Malta Enterprise, Mcast u l-Kamra tal-kummerċ tat-toma tal-investiment, il-kummerċ, it-turiżmu, is-servizzi edukattivi u l-wirt kulturali f'pajjiżna. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Xwiereb stqar li wara din iż-żjara saru evidenti l-opportunitajiet kbar li għandhom negozjanti Maltin. Dejna nħossu l-pols ta' x'inhuma verament l-opportunitajiet reali u tangibbli u bdejna nibdew niffurmaw il-prioritajiet ta' dak li nieħdu lura lejn il-membri tagħna fil-Kamra tal-Kummerċ u lejn il-businesses Maltin għal dak li għandna naħdmu fuq fil-xhur li ġejjin. Il-General Manager tal-Mcast Stephen Vella wkoll saħaq kif din iż-żjara ħalliet ħafna frott. Il-bieraħ firmajna Memorandum of Understanding ma' Guangdong University u l-Mcast fejn dan il-ftehim ta' bejnietna ħajkun li aħna nipprovdulhom servizz ta' trainers li jiġu hawnhekk ġewwa ċ-Ċina kif ukoll anke huma li jiġu jibgħatu lecturers tagħhom ġewwa Malta fejn aħna nkunu nistgħu nittrejnjawhom u nofrulhom il-possibilità li jagħmlu masters in vocational education kif ukoll anke ammont ta' studenti tagħhom li jistgħu jiġu Malta u jittrejnjaw Malta matul is-snin li ġejjin. Il-Ministru Carmelo Abela saħaq kif pajjiżna jħares il-qudiem għal iżjed kollaborazzjonijiet bejn Malta u ċ-Ċina. Ħarsu l-qudiem għal aktar investiment, għal aktar kooperazzjoni, mhux biss mal-Gvern Ċiniż imma anke ma' kumpaniji li ċiniżi biex inkomplu nkabru l-ekonomija ta' pajjiżna, nkomplu nqasmu il-ġid li joħroġ mit-tkabbir fl-ekonomija imma fuq kollox nibqgħu wkoll noħolqu aktar xogħol u opportunitajiet għall poplu Malti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.